Viva Malta! L-ewwel tfajla li ħabbejt u inti djamant. Dawn huma ħut mill-50 kanzunetta Maltija li se jindaqqu f'serata li se ssir il-ġimgħa filgħaxija. Il-pubbliku huwa mistieden għal kunċert fi Smart City li fih se jieħdu sem 22 kantant. Kunċert mingħajr ħlas li se jsir bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-Festi Nazzjonali li jfakru lil Malta indipendenti. Tkellimna mad-direttur mużikali tal-kunċert il-Majestro Pola Bela. Isu l-iżvilupp tal-kanzunetta Maltija tista' tgħid l-aħħar 50 sena. Allura morna lura mill-kanzunetti bħal dawk li jiftakru ħafna mill-kantanti li ħajkantawhom laqas biss kienu twildu dak iż-żmien. U kemm ilhom għaddejjin il-preparamenti għal dan il-kunċert? L-ewwel intqajna ma' Paul individwalment biex naraw id-diski u l-keys u dawn l-affarijiet. U mbagħad speċi ta' għadna nisimgħuhom għar-rasna l-band in the meantime bdiet tipprepara ruħha minn aspett mużikali. U mbagħad intqajna 3 darbiet biex naqdu kollox f'daqqa. F'dan il-kunċert se jieħdu sem uħud mill-kantanti stabiliti f'Malta. Tara xi hija event bażikament nazzjonali u li tinvolvi ħafna nies u onura lija li qed inkun parti minnha di ovvjament. Ovvjament kien onur għalija għaliex qed niċċelebraw 50 sena ta' mużika, kemm Maltija u kemm internazzjonali. U mill-ewwel aċċettajt u kont vera looking forward biex nagħmilha.